L-impatt enormi li Jake Vella ħalla fuq il-poplu Malti u Għawċi se jkollu marka permanenti dedikata għalih fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq, fejn spiss kien jipprattika l-awm, waħda mid-disċiplini sportivi li kienu ħafna għal-qalbu. Iż-żagħżugħ ta' 15-il sena miet il-ġimgħa l-oħra wara 10 snin jissielet ma' marda kifra u rari. Dan ikkonfermah il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, li fit-tweġiba lil Josie Vella, missier Jake fuq storja ta' One News li ħabbret li tieħdet id-deċiżjoni li żagħżugħ jiġi kremat wara l-funeral tiegħu li se jsir is-Sibt li ġej f'Biżebbuġa. F'kumment li tefa' fuq il-post tal-Ministru Grima bl-intervista esklusiva li One News kellu mal-ġenituri ta' Jake, it-tnejn missier iż-żagħżugħ irringrazzjah għall-appoġġ kontinwu li kien tal-ilbinhom waqt li talbu pjaċir żgħir biex Jake jibqa' mfakkar fil-Pixxina Nazzjonali li kien iqisha bħala t-tieni dar tiegħu. Il-Ministru li rrefera għaż-żagħżugħ bħala uniku kien prontu jiġbu li din l-inqas ħaġa li jista' jsir mill-Gvern, anka għax Jake ħaqqu tassew jiġi rikonoxxut u kif kien matul ħajtu jibqa' jkun għajn ta' aspirazzjoni għal bqija tal-poplu. Fil-fatt il-Ministru għedu li se jkun qed jitpoġġa mafkar fil-Pixxina Nazzjonali għal dan il-għan. Jake Vella se jibqa' mfakkar għal ħafna atti altruisti tiegħu, fosthom l-attività rigal b'imħabba b'differenza organizzata minn Mart il-Prim Ministru bil-għan li jinġabru donazzjonijiet għall-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati, l-AAA, waqt li organizza għatta attivitajiet sportivi bħal awmiet u mixjiet, anka jekk il-marda li ħakmitu sa mill-età ta' 5 snin kienet iċċaħdu fil-mobilità tiegħu. Waqt l-intervista esklusiva li One News kellu ma' Josie u Mariska Vella huma esprimew l-istaġib tagħhom kemm kien hawn persuni li ħabbew lil binhom, anka jekk kienu jafu li kien hawn ħafna li jafu bih. Kulħadd iħobbu imma bdew jibbatunna minn kull imkien anke minn barra minn Malta, minn kull imkien. Dejna ngħidu da ma kif kien maħbub daqshekk. Tifel li tħobbu tax kien tifel sinċir, tifel innoċenti u x'inhu edukat, valuri għoljin. Wara l-aħbar minn One News dwar kif qed tiġi ppjanata ċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Jake fil-funeral tiegħu is-Sibt li ġej fl-10 ta' filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' Biżebbuġa u sussegwentament se jiġi kremat fi Stqallija, komplew jitwasslu iżjed messaġġi ta' mħabba lejn it-tfajjel li se jibqa' ta' ispirazzjoni bid-determinazzjoni u r-reżiljenza kollha tiegħu. Sa dan it-tant l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mountain Bikes ħabbret fuq il-midja soċjali tagħha li fl-okkażjoni ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Jake li wkoll kellu qalbu ċikliżmu se jkunu qed jikkumpanjaw il-korteo tal-funeral tiegħu mill-isptar Mater Dei fl-Imsida sal-Knisja ta' Biżebbuġa. Waqt li appellat lil membri biex is-Sibt fit-8 ta' filgħodu jiltaqgħu ħdejn l-Università ta' Malta, ħeġġithom jilbsu l-gerijiet rispettivi tal-klabs tagħhom biex jagħtu l-isbaħ ġieħ liż-żagħżugħ fl-aħħar ġirja miegħu. Il-korteo se jkun qed jgħaddi mill-mini ta' Santa Venera mill-Marsa it-triq tal-Barrani għal Biżebbuġa. Tennit ukoll li ċiklisti oħrajn li jixtiequ jingħaqdu magħhom jistgħu jagħmlu dan inkluż minn ħdejn id-daħla ta' Biżebbuġa viċin ir-Restorant tal-Fresko.